L-Ispirtu Santu wkoll huwa preżenti fil-waqt li Ġesu hu sottomess għal magħmudija ta' Ġwanni u jissiġilla il-ministeru ġdid ta' Ġesu li kien qed jibda dak il-jum fil-waqt li hu kien qiegħed iqum mill-ilma tax-xmara Ġordan. Aħna lkoll imsejħa biex nimxu fuq il-passi tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Aħna lkoll għandna nkunu sottomessi b'mod umli għall-erf qaddis ta' Alla u għall-pjan tiegħu f'ħajjitna. U min-naħa tiegħu jissiġillana bid-don tal-Ispirtu Santu ħalli aħna nkunu imlibsa bil-qawwa u l-grazzja tiegħu. U inti tħallih l-Ispirtu Santu jimlik bil-qawwa tiegħu ħalli tkun tista' tgħix bħala iben jew bint ta' Alla. Mulej, imlini bl-Ispirtu Qaddis tiegħek u ħeġġeġ lil qalbi bil-fjammi ta' mħabbtek ħalli nkun mimli bil-ferħ tal-Evanġelju. Aziza Marija, inti it-tempju tal-Ispirtu Santu li Alla wkoll fik sab il-għaxqa tiegħu. Allimni kif infittex il-ferħ tiegħi fl-inwettaq ir-rieda ta' Alla missieri u fl-noġbu f'kollox, hekk kif għamel ibnek u inti. Amen.